B'avviż legali li daħal ġimagħtejn ilu, il-Gvern irid jillimita l-libertà tal-informazzjoni f'dan il-każ dwar il-pubblikazzjoni tas-sentenzi tal-qorti. L-avviż legali 456 tal-2021 li jagħti l-poter lid-Direttur Ġenerali tal-Qrati u lill-Uffiċjal Kap Eżekuttiv tal-Aġenzija dwar is-Servizzi tal-Qrati li jiddeterminaw jekk isem u dettalji ta' persuna jew kawża għandhom x'jidhru fuq is-sit elettroniku tal-qorti wara li tingħata is-sentenza ġibet il-kundanna tal-Kamra tal-Avukati kif ukoll ta' diet u organizzazzjonijiet bħall-Istitut tal-Ġurnalisti Maltin u għadd ta' Media Houses. Għal dan il-għan, b'mozzjoni firmata mid-deputati Kerel Aquilina u Teris Komodini Kakija, il-Partit Nazzjonalista jrid li dan l-avviż legali jiġi null. Matul konferenza tal-aħbarijiet, Kerel Aquilina li hu l-kellim tal-Partit Nazzjonalista l-Ġustizzja qal li l-partit u kontra li l-informazzjoni dwar sentenzi ikunu mħassrin jew moħbija għax il-Partit Nazzjonalista jrid mhux biss li l-ġustizzja ssir iżda wkoll li tidher li tkun qed issir. Il-Gvern donnu għandu din l-ossessjoni li jipprova jaħbi, jipprova ixekkel mid-dritt ta' kull wieħed u waħda minna li nirċievu l-informazzjoni. Għaliex għax bl-informazzjoni inti tista' tagħmel l-analiżi, tista' tagħmel l-argument, tista' tagħmel il-ġudizzju tiegħek fuq dak li jkun qed jagħmel il-Gvern fit-tajjeb u fil-ħażin. U allura meta l-Gvern jipprova jwaqqaf din it-tip ta' informazzjoni ma tantx huwa sinjal tajjeb, anzi huwa sinjal negattiv ħafna dwar il-Gvern. Kerel Aquilina spjega wkoll li meta l-informazzjoni tkun pubblika kulħadd ikun qed jinżamm kontabbli ta' emilu kif ukoll li dik l-informazzjoni taf tkun fundamentali f'każ li l-persuna ikollha bżonn tgħaddi minn proċess ta' due diligence fil-futur. Minnaħa l-oħra u insista li dan it-tip ta' avviż legali mhuwiex meħtieġ u ma jagħmel l-ebda ġid f'soċjetà demokratika bħal tagħna. Minnaħa tagħha Teris Komodini Kakija li l-kellim tal-Partit Nazzjonalista għal governanza tajba u rule of law qalet li l-avviż legali li daħħal il-Gvern Laburista iħasseb lil ħafna dwar l-għaliex il-Gvern ta' Roberta Bela saħansitra għaddilu minn moħħu li daħħal avviż legali bħal dan. Waħda minn dawk il-sentenzi kienu fil-rigward ta' avukati illi kienu jaħdmu mal-Gvern, li kienu ngaġġati mill-Gvern. U allura hemmhekk tara eżempju ċar ta' kif bin-nuqqas bil-ħabi ta' informazzjoni il-Gvern jista' jagħmel li jrid mingħajr trasparenza, mingħajr ma ħadd ikun jista' iżommu kontabbli. Teris Komodini Kakija komplet li dan jirrifletti wkoll id-diversi każi li l-Gvern ma jaċċettax li jwieġeb sejħiet relatati mal-libertà tal-informazzjoni fost l-oħrajn billi jippubblika dokumenti b'żoni immarkati bl-iswed.